Il-ħaddiema fil-Port Ħieles f'Biżebbuġa fl-aħħar xhur raw l-overtime tagħhom jonqos drastikament tant li llum il-ġurnata kważi spiċċa għal kollox. Is-sitwazzjoni waslet biex ħafna mill-ħaddiema qed jieħdu d-dar tagħhom paga bażika. Impjegati li tkellmu ma' Net News spjegaw kif ix-xogħol fil-Port Ħieles naqas drastikament u għalhekk m'għadx hemm il-bżonn ta' qabel li jidħlu jaħdmu sigħat żejda. Dan wassal biex qed jieħdu magħhom id-dar paga li jiffer inqas minn dak li kienu jirċievu qabel. Dan wassal biex fl-aħħar ġimgħat kien hemm diversi persuni li ħallew il-post tax-xogħol tagħhom u daħlu jaħdmu mal-gvern. Fost dawn kien hemm impjegati li ddaħlu jaħdmu ma' Transport Malta kif ukoll oħrajn li ġew impjegati mal-Wayserv. Is-sitwazzjoni gravat b'mod speċjali wara li f'Mejju li għadda kien żvelat li l-Maersk kienet se titrasferixxi parti mill-operat tagħha minn Malta lejn l-Afrika ta' fuq. B'din id-deċiżjoni l-ikbar kumpanija li titrasporta l-containers bil-baħar ma beqgħetx tuża lil Malta bħala bażi biex tforni s-suq lokali mill-Lvant nofsani u x-xogħol naqas drastikament. Il-Freeport ilu sa minn dak iż-żmien jipprova jattira kumpaniji ġodda iżda żewġ ftehim li kienu qrib li jidħlu fis-seħħ sfortunatament ma kellhomx il-konklużjoni mixtieqa. F'Lulju, il-Ministru ta' Trasport Ian Borch kien irrisponda għal kritika billi qal il-Gvern kien se jsib kumpaniji oħra iżda 3 xhur wara s'issa din għadha biss weda fiera oħra ta' Gvern Laburista. Is-sitwazzjoni komplikata ma teqafx hawn għal ħaddiema tal-Port Ħieles li bħalissa qed jgħixu inċertezza u jridu jaraw kif jaġġustaw ħajjithom u ħajjet il-familji tagħhom pagi li qalew daqqa ta' ħarta. Dan għaliex fuq livell internazzjonali hemm diversi kumpaniji li qed jidħlu f'diskussjonijiet bejniethom biex jaqdu l-operat tagħhom u bekk iżidu l-profitti tagħhom u jnaqsu l-ispejjeż billi jimlew dejjem iktar il-vapuri tagħhom għal kull vjaġġ. Fost il-kumpaniji li kien qed jakkwistaw kumpaniji oħra kien hemm is-CMA CGM li wkoll li kumpanija ewlenija li tinqeda mill-Port Ħieles għal diversi servizzi u tħalli f'pajjiżna ammont ta' flus sostanzjali u l-ħolqien ta' diversi impjiegi. Wieħed irid jara kif l-iżviluppi internazzjonali b'numru ta' kumpaniji li qed jingħaqdu flimkien se jkomplu jaffettwaw l-operat tal-Port Ħieles ta' Malta.